Il-ħadd it-tajjeb. Illum 19 ta' Jannar nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella tal-Qalb ta' Ġesu fl-Istitut Ċini li tinsab fil-binja li se tiġi inawgurata u mbierka aktar tard dalgħodu bħala St. Michael Hospice f'Santa Venera. Dan il-post oriġinarjament kien il-fabbrika tal-aġin tal-familja Ċini. Wara l-mewt ta' missiera, il-Venerabbli Adelaide Ċini waqfet fih konservatorju għall-bniet l-iktar fil-bżonn. Kien il-bidu tal-Istitut Ċini f'Santa Venera u għal snin sħaħ tmexxa mis-sorijiet tal-karità. Il-Knisja f'Malta qed tkompli fuq il-passi ta' Adelaide Ċini meta fl-2019 għaddiet dan il-post lil Hospice Malta biex tkun tista' tkompli l-missjoni tagħha ta' kura paljattiva lil pazjenti kif ukoll lil qrabaathom. Dan il-post hu xhieda ta' dritt tal-ħajja u d-dinjità tal-bniedem sal-aħħar nifs. Imexxi l-quddiesa tal-lum l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien ma' Monsinjur Louis Camilleri li kien wieħed mill-membri fundaturi ta' Hospice, il-Kappillan ta' Santa Venera Patri Morio Sabela u d-Direttur Spiritwali ta' Hospice Malta Patri Alfred Vassallo.
L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Din il-Knisja mibnija ftit iżjed minn 100 sena ilu bir-rieda ta' l-Arċisqof Mauro Caruana tħaddan il-fdalijiet ta' benefattriċi kbira tal-pajjiż, Adelaide Cini, li hija midfuna propju hawnhekk. Indifnet wara li l-fdalijiet tagħha nġabu mill-ċimiteru tal-Addorata fl-1918. L-Arċisqof Mauro Caruana xtaq li fl-abside ta' din il-Knisja sabiħa fi stil neo-romaniku, bħalmi wkoll il-parroċċa ta' San George sa' San Girgor ta' Slima, ikun hemm daw il-kelmiet bil-Latin. In caritate perpetua dilexi te, ideo attraxi te, miserans tui. Hija silta mill-profeta Ġeremija li tajt: bimħabba dejjiema ħabbejtek u għalhekk ġbittek lejja u ħennejt għalik. Din hija l-istedina li għamlinna l-mulej fil-bidu ta' din il-quddisa u ta' kull quddisa. Ifakkarna li bimħabba dejjiema ħabna ġibidna lejh u ħenna lina. Ejjew narfu ħtijietna, nilqgħu din l-istedina ta' mħabba u ta' ħniena u nippreparaw ruħna biex il-mulej ngħidulu grazzi. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox, jafrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' dida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Eben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja ta' Sinsir Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tjiba t-talb tal-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Minħabba f'Sion ma nedix, minħabba f'Ġerusalem ma niskoċ, sa ma tfetx bħal dija il-ġustizzja tagħha, tħeġġeġ bħal torċa is-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek qed jaraw għall-ġnus u s-sebħ tiegħek jaraw ħislaten kollha. B'isem ġdid qed isejħulek, isem li qed jażlu fom il-mulej. Qed tkun kuruna ta' ġmiel fit il-mulej u diadema ta' sultan fit Alla tiegħek. Ma jgħidulekx aktar l-abbandonata, lanqas lill-artek li maħarbta, lilek qed isejħulek għaxqti fija u lill-artek qed jgħidula arusa, għax l-għaxqa tal-mulej fik u artek qed titarras. Bħalma l-arus jitarras xebba, hekk jitarsek il-bennej tiegħek. U bħalma l-arus jitaxxaq barustu, hekk jitaxxaq bik Alla tiegħek. Il-kelma tal-mulej, rodda ħaj lill-Alla.
Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. Flimkien, xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Ħabbru mill-jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu. Fost il-popli kollha l-eġubijiet tiegħu. Flimkien, xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Għatu lil-mulej familji tal-popli, għatu lil-mulej sebħu qawwa, għatu lil-mulej is-sebħ ta' ismu. Flimkien, xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Inxteħtu quddiem il-mulej b'tiżjin qaddis, tredu quddiemu nies kollha tal-art, għajdu fost il-ġnus, il-mulej isaltan u jiġġudika il-popli bis-sewwa. Flimkien, xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, hemm diversi doni, imma l-istess wieħed u l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed u l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-rivelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Lil wieħed kliem l-erf mill-istess Spirtu. Lil ieħor il-kelma tas-sapjenza mill-istess Spirtu. Lil ieħor il-fidi mill-istess Spirtu. Lil ieħor id-don tal-fejqan mill-istess Spirtu. Lil ieħor is-seta tal-mirakli. Lil ieħor id-don tal-profezija. Lil ieħor id-don tal-għażla tal-ispirti. Lil ieħor diversi iżna. Lil ieħor it-tifsir tal-iżna. Dan kollu jaħdmu l-istess Spirtu wieħed li jqassam lil kull wieħed kif jogħġbu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Dan Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistiedna t-tieġ huwa wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. U Ġesu qalilha, x'hemm bejni u bejnek mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm mar-rit tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tesa' xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh il dak li qed jieħu ħsieb il-mejda. U huma marru jagħtuhulu. U daq l-ilma bibdul f'inbit u billi ma kienx jaf minn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sieħ il-larusu qallu, kulħadd li nbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int li nbit it-tajjeb irfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emmnu fih.
il-kelma tal-mulej. Is-silta mill-ewwel qari tal-profeta Iżajja tagħtina ftit it-tema ġenerali tal-qari tal-lum, it-tieni ħadd ta' żmien ta' matul is-sena u hija messaġġ sabiħ ukoll f'din l-okkażjoni li qegħdin niċċelebraw illum. Il-mulej jinsisti li relazzjoni tiegħu magħna hija relazzjoni ta' mħabba. Bħalma arus jitarras xebba, hekk jitarsek il-bennej tiegħek. Bħalma l-arus jitaxxaq barustu, hekk jitaxxaq bik Alla tiegħek. Alla isemmi lilu nnifsu, jippreżenta lilu nnifsu bħala l-arus li jħobb, il-bennej li jitarras mal-binja tiegħu li aħna. Ġesu jibda s-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, il-mama tiegħu mistiedna u allura stiednu wkoll it-tifel u t-tifel ġab ukoll il-ħbieb tiegħu. L-ewwel dixxipli tiegħu jiġu mistiedna mal-Mastru Daxxa ta' Nażaret ma' Ġesu għal dan it-tieġ f'Kana tal-Galilija, mhux il-bogħod minn Nażaret. U Ġesu fis-sinjal li jagħmel li jibdel sitt ġarar mimlija sa xfar bil-ma li ħafna li kien jintuża l-ħasil, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw ukoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata f'xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Bl-għajnuna ta' kulħadd inkluż tal-Istat. Illum qed innagħtu sinjal ta' tama għal pajjiż kollu. Dan huwa mument ta' sinerġija ta' tant kontributi minn kulħadd li waslu biex aħna inkunu sinjal ta' tama u nagħtu tama lil min forsi għata qalbu, forsi għandu bżonn naqriżjed tama. F'Mejju li għadda, il-Papa Franġisku bat messaġġ lil parteċipanti fis-simpożju lejn narrattiva ta' tama li kien qed isir f'Toronto, il-Kanada. Ippermettuli naqra silta qasira minn dan id-diskors sabiħ tal-Papa Franġisku li huwa attwali ħafna. Anki għaliex qegħdin f'din is-sena tal-ġublew tat-tama u nħoss li il-ħidma tagħna flimkien, l-għotja tal-Knisja, il-ħeġġa ta' hospice, l-għajnuna tal-Gvern ta' Malta, qed jagħtu sinjal konkret ta' tama. Illum għall-grazzja tal-Alla ħafna ħolm, wedijiet, impenji saru realtà. U l-Papa li kienet jitkellem lejn simpożjum ukoll propju fuq it-tama jgħid hekk: intom għażiltu din it-tema lejn narrattiva ta' tama li hija f'waqta kif ukoll meħtieġa. Illum il-ġurnata aħna nixhdu għall-effetti traġiċi tal-gwerra, il-vjolenza u l-inġustizzja ta' bosta xejriet. Faċli ħafna li nċedu għad-dieqa u anke għal qtieħ il-qalb. Imma bħala membri tal-familja tal-bnedmin, u speċjalment bħala nies ta' fidi, aħna msejħin nakkumpanjaw b'imħabba u modrija lil dawk li qed jissiltu
u qed ibatu biex isibu raġunijiet għat-tama. Ta' bilħaq, it-tama dik li tagħtina l-qawwa f'wiċċ il-mistoqsijiet imqanqla mill-isfidi, id-diffikultajiet u l-ansjetajiet tal-ħajja. Dan huwa aktar minnu meta nkunu naffaċċaw mart serju jew it-tmiem tal-ħajja. Daw kollha li jġarbu l-inċertezzi li spiss iġibu magħhom il-mart u l-mewt għandhom bżonn ix-xhieda ta' tama li jagħtu dawk li jieħdu ħsiebhom u li jibqgħu qrib tagħhom. F'dan ir-rigward il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija, ta' viċinanza u solidarjetà ma' ħutna li qed ibatu. Fl-istess waqt, din l-għamla ta' kura tista' tgħin il-pazjenti u l-eżis tagħhom jaċċettaw il-vulnerabilità, il-fraġilità u l-limitazzjonijiet li jimmarkaw il-ħajja tal-bniedem fuq din l-art. Hawn irid insemmi, jgħid il-Papa Franġisku, li kura paljattiva awtentika bħalma qed nagħmlu aħna konkretament li qatt hawn irid insemmi li kura paljattiva awtentika hi radikalment differenti mill-eutanasja. Li qatt ma hija għajn ta' tama jew attenzjoni ġenwina għal min hu marid u min qed imut. Minflok il-Papa jgħid l-eutanasja hi falliment tal-imħabba, mera ta' kultura tal-iskart li fiha l-persuna m'għandniex inħossuha bħala valur primarju li għandna nirrispettawh u nieħdu ħsiebu. Ta' bilħaq l-eutanasja spiss ippreżentata b'moq għarrieq bħala għamla ta' kompassjoni. Imma l-kompassjoni kelma li tfisser patire kum tbati ma' xi ħadd ma tinvolvix it-temma intenzjonata ta' ħajja imma pjuttost ir-rieda li wieħed jaqsam fit-toqol ta' dak li qed jaffaċċjaw l-aħħar stadji tal-pellegrinaġġ tagħna fuq din l-art. Il-kura paljattiva, aħna nirringrazzjaw ħafna l-Hospice Malta ta' din ix-xhieda, il-kura paljattiva allura hija għamla ġenwina ta' kompassjoni, għat-tweġiba għat-tbatija, sewjek fiżika, emozjonali, psikoloġika jew spiritwali, billi tafferma id-dinjità fondamentali u invjolabbli ta' kull persuna, speċjalment min ikun qiegħed imut, u tgħinhom jaċċettaw il-mument inevitabbli tal-passaġġ minn din il-ħajja għal ħajja eterna. Il-Papa Franġisku imma jippreżenta wkoll il-limitu ta' dak li nistgħu nagħmlu. U jgħid hemm żewġ kondirazzjonijiet li aħna l-insara jibqgħu importanti għalina. L-ewwel nett li ma nistgħux nevitaw il-mewt u proprju għalhekk wara li nkunu għamilna dak kollu li hu umanament possibbli biex nikkuraw il-persuna marida, ikun immorali l-akkaniment terapeutiku xi tfisser li inti tkompli issus biex ittul il-ħajja. Dik il-frażi jgħid il-Papa tal-poplu fidil ta' Alla, tan-nies sempliċi, ħallih ħajmut bisliem, għejnu imut fil-paċi. Il-Papa jgħid xerf dak. It-tieni konsiderazzjoni li nagħmlu hija dwar il-kwalità tal-istess mewt, il-kwalità ta' tbatija. Fil-fatt għandna nkunu grati
għall-għajnuna kollha li l-mediċina qed tipprova tagħti biex permezz tal-hekk imsejħa kura paljattiva. Kull persuna li tersaq biex tgħix l-aħħar parti ta' triq ta' ħajjitha tista' tagħmlu bl-aktar mod uman possibbli. Irridu nkunu attenti li ma nfixklux din l-għajnuna ma' devjazzjonijiet li wkoll huma inaċċettabbli għax iwasslu għal qtil. Jeħtieġ insieħbu lejn il-mewt imma mhux nipprovokaw il-mewt. Mela nakkumpanjaw il-min qed imut, ma mhux noqtluh. Imma fl-istess ħin il-Papa jgħidilna noqogħdu attenti li l-ħajja ma nġebduhiex b'mod artifiċjuż u straordinarju u l-bniedem anke f'dak l-akkaniment inneħħulu d-dinjità tiegħu. Hemm bilanċ kbir li s-soċjetà tajjeb tirrifletti dwaru u jiena nirringrazzja lil Hospice li aċċettat id-don tal-Knisja f'Malta bħala sinjal tal-sena tal-ħniena tal-2016 kważi għaddew is-snin, ma wasalna grazzja tal-Alla. U jiena nirringrazzja wkoll l-Istat tal-impenn li jkun ta' support għal din il-ħidma. Hawnhekk illum qegħdin niċċelebraw sinjal ta' tama, ta' kompassjoni vera, qed niċċelebraw il-ħajja anke fil-mument li żjed delikat tagħha u maħniex qed niċċelebraw il-qtil. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tella s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Jum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-mafra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. L-interċessjoni ta' Sitna Marija li f'Kana interċediet għall rajjes li kien naqsilhom l-imbit jew nitolbu għal paċi fid-dinja, għas-saħħa u biex ikonna l-kuraġġ ngħinu lil minur tas-sew fil-bżonn, nitolbu. Ejjew nitolbu biex il-proċess ta' paċi tant diffiċli fil-Lvant Nofsani u tant partiti oħra tad-dinja ikun proċess ta' vera. Nitolbu. Nitolbu għal dawk ħutna li ħadu xi aħbar ħażina medika, l-aħbar li għandhom xi marda li twassalhom għal mewt biex isibu min jgħinhom dawn il-momenti diffiċli u prezzjużi. Nitolbu. Nitolbu għal daw kollha li f'ħajjithom jaħdmu favur il-ħajja u fl-istess ħin jgħinu biex l-appuntament ta' kull wieħed waħda minna mal-mewt li jasal żgur għalkemm maħniex maġlin ikun appuntament sabiħ. Nitolbu. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Weħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem. U xox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna flori tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna flori tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Ħaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, raġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu.
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex taqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għart l-apostli tiegħek. Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċ. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fid-dil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
nitolbu. Atina mulej l-ispiritu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-kol minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tjiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej minn issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li għamel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. F'din is-sena fejn il-Knisja Kattolika qed tiċċelebra l-Ġublew tat-Tama, naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kappella tal-Qalb ta' Ġesu f'Santa Venera li tagħmel parti minn St. Michael Hospice. Nirringrazzjakom tal-li naqadtu magħna għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Issa nitolbukom tibqgħu magħna tul il-kumplament ta' din ix-xandira fejn l-Arċisqof Charles Cicluna se jbierek St. Michael Hospice. Preżenti wkoll għall-inawgurazzjoni numru ta' dinjitarji fosthom il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Robert Abela, kif ukoll il-Kap tal-Oppożizzjoni Dr. Bernard Grech. Nixtiequ nfakru li l-Knisja f'Malta għaddiet dan il-post li kopri medda ta' 11,000 metru kwadru f'bini u ġonna lil Hospice Malta fl-2019 sabiex tkun tista' testendi s-servizzi attwali tagħha fil-komunità b'sapport lil 1500 pazjent u l-familji tagħhom. Bi-spazju ikbar, St. Michael Hospice se jkompli jespandi s-servizzi li jingħataw matul il-jum li jkopru l-aspett mediku kif ukoll dak soċjali. Ta' min jgħid ukoll li 36 sena ilu Hospice Malta bdiet il-ħidma tagħha propju minn din il-binja ġewwa l-Istitut Ċini f'Santa Venera. L-għana ħari għat-titjib tas-servizzi ta' kura paljattiva fil-komunità offruti mill-hospice u li jippermetti lil pazjenti jibqgħu fi djarhom fl-aktar żmien vulnerabbli ta' ħajjithom waqt li tafilhom il-pis billi jevitalhom li jinżammu l-isptar għal xejn f'każijiet fejn is-servizz ta' inpatient ikun għadu meħtieġ. St. Michael Hospice se joffri wkoll il-faċilità ta' taqsima inpatient għal dawn il-bżonnijiet. Is-servizzi kollha ta' Hospice Malta huma bla ħlas. Għal dawn l-aħħar 36 sena minn mindu twaqfet Hospice Malta, l-għan tagħha huwa li tipprovdi u tippromuovi servizzi ta' kura paljattiva lil pazjenti li jsofru mill-kanċer, motor neuron diseases u mart serju ieħor. Dawn is-servizzi jingħataw permezz ta' tim multidixxiplinari ta' speċjalisti professjonali. Il-kura offruta tpoġġi lil pazjenti fiċ-ċentru kif ukoll tieħu ħsieb toffri sostenn lil familji tagħhom li huma wkoll ikunu għaddejjin minn dan iż-żmien diffiċli. B'hekk jingħata serħan mill-luġieħ u minn sintomi fiżiċi oħra
kif ukoll tingħata attenzjoni lill-aspett emozzjonali, psikosoċjali u spiritwali tal-familja kollha. Nistednukom tibqgħu magħna l-inawgurazzjoni ta' dan is-servizz li ċertament ser joħloq paġna importanti fl-istorja ta' pajjiżna fejn tidħol il-kura paljattiva u li tassigura dinjità lil pazjenti b'mart terminali u daqstant ieħor paġna importanti fl-istorja tal-Knisja f'Malta fejn jidħol is-sostenn tagħha għal persuni f'mument ta' bżonn.
li daw kollha li naqdu magħna hawnhekk f'din l-okkażjoni tant sabiħa. Hawnhekk f'Santa Venera permettuli insellem b'mod speċjali l-eċċellenza tagħha, il-President ta' Malta, l-Arċisqof, il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni, diversi ministri, segretarji parlamentari, membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra, fundaturi ta' Hospice Malta, il-ħaddiema, il-caregivers li għatu ħafna aktar mill-li jirċievu ta' Hospice Malta u ħafna benefatturi fostkom intkom li tisseguna mid-dar. Li dak li qed ninawguraw illum huwa frott il-ħidma tagħkom, il-ġenerosità tagħkom. Murajt lil Missier Adelaide Cini li dan il-post minn fabbrika tal-aġin illum se jkun qed jaġen uħud mill-aktar momenti sinifikanti f'ħajjet ħafna individwi. Waqt din ix-xandira u waqt din il-ġurnata, mill-inqas 3 persuni se jkunu qed iċemplu lil Hospice Malta u ħajkunu qed jitolbu għal għajnuna biex l-infermiera, l-professjonisti, il-ħaddiema, l-volontiera ta' Hospice Malta imorru biex jgħinuhom f'mumenti fejn ikunu mitlufin letteralment minħabba mart serju. U b'dan il-post Hospice Malta, il-missjoni li bdiet b'koinċidenza 36 sena ilu minn kamra żgħira f'dan il-post li dak iż-żmien kien l-Istitut ta' Cini illum inbidel f'kumpless inkredibbli. L-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'Malta b'investiment ta' kważi 14 miljun euro li sar grazzi għal viżjoni ta' Hospice Malta, ma grazzi kbira għall-għajnuna ta' diversi benefatturi ewlenin fosthom il-Gvern, l-NDSF, Project Green, il-Fondi Ewropej u ħafna benefatturi oħrajn. Ma żgur li dan il-post kien ikun diffiċli kieku l-Knisja f'Malta ma ddeċidietx li b'tant ġenerożità 5 snin ilu tgħaddi din il-binja kbira. Jidhirli kważi daqs 3 grounds tal-futbol taddija l-Hospice Malta biex tkun tista' tkompli taqdi l-missjoni tagħha li tgħin u tkun taffaraġġ lil tant u tant persuni. Biex tgħidilna aktar dwar din l-istorja u għaliex din il-ġurnati għadha stant importanti fil-vjaġġ sabiħ ta' Hospice Malta, nistiden fostna li chairperson ta' Hospice Malta, Sinjura Bernadette Bonici Kind. Eccellenza President ta' Malta, Dr. Spiteri De Bono, Onorevoli Prim Ministru u Dr. Abela, Eccellenza Monsignor Arċisqof ta' Malta, Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni Sinjura Grek, Onorevoli Ministri, Deputati Parlamentari, Mistednin, Distinti, ħbieb u kollegi. Fisem il-Bord ta' Hospice, ninsellmilkom. Merħba ġewwa l-kompless St. Michael Hospice. Wasanna għal dan il-jum blajnuna tagħkom kollha u anke ta' ħafna oħrajn li mhumiex hawn. Inħossni verament emozjonata li mislili dan il-privileġġ li nindirizzakom f'dan il-jum. Jum tant speċjali, jum tant mistenni u jum għalija verament imbirek. Qalbi jinfawra bi gratitudini għal dawk li qed nirrappreżenta. Dawk kollha li ġew qabilna li kellhom il-viżjoni din il-ħolma li forsi deret impossibbli li jitwaqqaf moviment biex ikun ta' sosten u sapport lil morda u familthom ġo djarhom stess. L-ewwel net lill-fundaturi li ħadu l-ewwel pass li kellhom l-ewwel laqgħa tagħhom proprju ġo kamra ġewwa din il-binja stess f'Jannar ta' 36 sen ilu. Li jirnexxielhom jispiraw lil għexieren ta' persuni biex joffru ħinhom u ħidmithom. Sena wara sena, il-Hospice kompli tkabbar l-operat u servizzi professjonali biex tindirizza il-bżonnijiet matul is-snin dejjem qed jikbru. Grazzi lill-Ministeru tas-Saħħa, il-Ministeru tal-Familja, kif ukoll il-Ministeru għall-Inklużjoni u Volontarjat, għas-sapport kontinwu matul is-snin bi ftehim li jissostni l-operat sena wara sena. Grazzi kbira lill-eċċellenza tiegħu l-Arċisqof li joffra dan is-sit prestiġjuż. Illum stmat li jiswa madwar 25 miljun euro. Sit li jinbena mill-Venerabbli Adelaide Cini
bil-ħsieb li joffri ken u sosten lil dawk fil-bżonn. Aħna dan l-iskop nobli ser inkomplu nibnu fuqu waqt li nożżu l-fdalijiet tal-Venerabbli Adela Deċini li jinsabu f'din il-kappella stess. L-eċċellenza tiegħu oġbu wkoll jirregalalna dan il-kwadru mosaik sabiħ ferm ta' San Mikil l-Arkanġlu li qed taraw ma' ġenbi. Ta' dan aħna grati ħafna, grazzi. Apprezzament kbir lill-Gvern ta' Malta għas-sosten finanzjarju mill-fondi tal-NDSF li ammontaw għal madwar 4 miljun euro. Kif ukoll fondi mill-Unjoni Ewropea li ammontaw għal 4.97 miljun euro. Il-proġett sewa total ta' ftit aktar minn 13 miljun euro. Ringrazzjament kbir imur ukoll għas-sosten li sibna mill-banek, korporazzjonijiet, fundazzjonijiet, kumpanniji, Project Green għal-ġnien u tant benefatturi oħra, kif ukoll il-pubbliku ġenerali li flimkien dawn in-nies kollha irnexxielna niġbru l-kumplament tal-fondi li ammontaw għal 3 miljun u nofs euro oħra. Grazzi lil perit ewlieni, perit Claude Borg, lil professjonisti u l-konsulenti kollha, kif ukoll kull ħaddiem li daħal fis-sit u għamel xogħlu. Nista' ngħid mingħajr ftaħir li dan il-proġett ġie mħaddam minn kulħadd bil-ħafna mill-ftit u bil-ftit mill-ħafna. Flimkien il-ħolma minnija realtà. St. Michael Hospice huwa testimonjanza ħajja tal-ġenerożità tal-Maltin u Awċin, għal-ġid tal-pubbliku Malti u Awċi li jiġi bżonnu preżentament kif ukoll fil-futur. L-aħħar imma mhux lanqas nirringrazzja l-Bord ta' Gvernaturi lill-kumitati kollha li għamlu l-parti tagħhom, partikolarment lis-Sinjura Lora Kaskun ta' ħidmitha lejn dan il-proġett. Nirringrazzja t-tmexxija u l-impjegati kollha ta' Hospice tal-impenn kontinwu tagħhom, partikolarment is-CEO Sur Kenneth Delija, ta' dedikazzjoni u entużjażmu minkejja l-isfidi li ffaċċajna. Grazzi lil volontiera li ta' kuljum iwettqu x-xogħol tagħhom b'imħabba kbira biex jaqdu l-bżonnijiet tal-pazjenti u tal-familji tagħhom. Nagħlaq dan id-diskors billi nafda din il-missjoni ta' Hospice f'idejn Alla missierna biex jgħinna inkomplu naħdmu nistinkaw flimkien ħalli nwettqu l-valuri Kristjani bilan li nkunu ta' għajnuna lil kull min jirrikorri lejna. Mill-qalb, grazzi lil kulħadd. Grazzi kbira li chairperson, l-emozzjoni lejn il-konklużjoni tad-diskors tagħha tixet il-passjoni li mħabba u l-ħin li tagħti volontarjament iċ-chairperson li ringrazzjat lil kulħadd imma ħadd ma ringrazzja. Chairperson Bonici Kind, grazzi kbira tal-passjoni u d-dedikazzjoni tiegħek. U tal-li inti flimkien ma' Sur Delija mutur ta' din l-organizzazzjoni. Ma nafx hekk hux b'konċidenza jew id-destin sejħulu li trid imma kważi dan il-proġett simbolizza ċiklu tal-ħajja. Għax hawnhekk Adelaide Deċini kif semmit sa ċertu punt fil-qosor Sinjora Bonici Kind, hawnhekk kienet ħadmet ħafna biex xebbiet tfajliet li jkunu f'diffikultà, li jkunu mitlufin f'ħajjithom li ma jkollhomx post fejn jingħataw kien ġabrithom hawnhekk. U mbagħad fi żmien it-tieni gwerra dinjija tant kien hawn kriżi f'Malta għal maternità għalfejn iweldu it-trabi li saħansitra dan il-post spiċċa post fejn iweldu it-trabi wkoll. U llum kważi 70 sena wara dan il-post se jkun qed jerġa' jagħti l-ħajja, d-dinjità, il-paċi, s-serħan il-moħħ lil dawk li lejn l-aħħar vjaġġ, l-aħħar kapitlu ikunu jkollhom bżonn dak il-wess li xi kultant ma jsibhom kien, imma hekk se jsibuh. U żgur li dan huwa messaġġ għal qalb ħafna l-kelliem li jmiss. U għall-onur tiegħi nistieden fostna l-Arċisqof ta' Malta, Eċċellenza tiegħu Monsinjur Charles J. Scicluna.
huwa ta' pjaċir kbir għalija nirrappreżenta komunità ta' fidi. Komunità ta' fidi ħajja li għandha tama kbira, tama hija persuna, hija Ġesu. Nirrappreżenta dil komunità l-Knisja f'Malta li għamlet dan il-pass anke bħala frott tal-ispirazzjoni tal-Papa Franġisku li meta nieda s-sena tal-ħniena fl-2016 stidinna li l-ħniena nuruha b'mod konkret. Illum qegħdin f'dan is-sena ta' grazzja, is-sena tal-ġublew tat-tama. U qed jerġa' jgħidilna li aħna nieħdu sem mill-ħniena ta' Alla u nagħmlu festa ta' ħniena għalina nfusna meta nuru ħniena ma' xulxin. U dina l-inizjattiva li llum qed tibda b'mod formali li ħadet is-snin lotja tal-imħabba l-ġenerożità ta' tant nies, mod speċjali l-viżjoni straordinarja u l-ħeġġa ta' Hospice Malta hija sinjal ta' tama u opra ta' ħniena kbira. Huwa ta' privileġġ għalina li nkunu parti minn din in-narrativa. Insellem il-kull min se jkollu bżonn dan is-servizz. Għax l-appuntament mal-aħħar ħin tal-ħajja f'din l-art iġanna naħsbu kemm hi prezzjuża l-ħajja, kemm ta' minjoża, kemm hemm bżonn li dawn il-momenti għall-eżistana imma anke għalina ikunu momenti fejn aħna b'sens ta' dinjità inħejju ruħna għal ħajja li ma tispiċċa qatt. Din hija għadba għall-ġenna. U l-ġenna tibda minn hawnhekk jekk aħna nħossuna maħbubin u mdawrin mill-imħabba. Jiena nbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Grazzi ħafna lil Hospice Malta, grazzi wkoll lill-Istat, lill-Gvern li b'ġenerożità kbira issieħeb ma' din il-ħolma, grazzi lill poplu Malti u Awċi kollu. Grazzi. Grazzi kbira l-eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Charles J. Xikluna, poġġija verament sabiħ għadba għal-ġenna, għadba għal-ħajja dejjima. U żgur li l-Arċisqof għalinna li huwa privileġġ li jkun parti minn narrattiva. Żgur li l-politiċi kollha huma privileġġjati għalihom ukoll li jkunu parti minn din in-narrattiva u żgur li ewlieni fost dawn huwa l-Prim Ministru li ħajkun ikellim li jmissu ħanistiednu biex jingħaqad magħna il-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Robert Abela. L-odwa tajba l-kulħadd mistednin distinti ħbib tiegħi. 3 snin u nofsilu niftakar ċar konna fl-eqqel ta' pandemija, Melix Muscat konna ġejna hawnhekk u konna ħabbarna flimkien il-bidu ta' dan il-proġett li llum qegħdin ninawguraw hawnhekk flimkien. Wassalnieh gburi ħafna b'dak li rnexxilha twettaq Hospice Malta u din se tkun l-ewwel faċilità tax-xorta tagħha ta' kura paljattiva anke in-house illi se tkun qiegħda ssir titmexxa prinċipalment mill-laqda volontarja u non-governattiva b'sinerġija mal-Gvern tramite PSP. Interessanti ferm meta qed nitkellmu dwar l-Care Facility, in-numru ta' sodot li se jkunu qegħdin jiġu provduti hawnhekk se jkunu qegħdin jirduppjaw. Il-numru ta' sodot li bħalissa jiġu provduti għal kura paljattiva ġewwa Samok, ġewwa Mater Dei. L-ebda kliem ma nħoss li huwa biżżejjed biex nesprimi l-gratitudni kbira li għandi lejn il-membri kollha ta' Hospice Malta, Sinjura Bonnici Kind u t-tim li qabbilment tmexxi u verament kellek messaġġ li kommovina dal-għodu għaliex verament minn dak li smajtek tajt dal-għodu toħroġ l-imħabba li għandkom lejn il-proxmu tagħkom. Ħidma li mbagħad qiegħda tkompli tintensifika b'dan il-kumpless illi qegħdin ninawguraw post li huwa state of the art tal-aqwa kwalità seta' jitwassal bil-ġenerożità tal-Knisja. Grazzi lilek, Monsinjur Arċisqof, il joġobkom tagħtu lotja ta' din il-proprjetà tant sabiħa se jitwassal ukoll bl-investiment ta' kważi 9 miljun euro kif issemma aktar qabel bejn fondi nazzjonali ġejjin mill-NDSF kif ukoll fondi Ewropej
U seta jitwassal ukoll għaliex kien hemm grupp ta' nies li kellhom ħolma u dik il-ħolma kienu determinati li jwettquha, li jittrasformawha f'realtà u għalhekk li qegħdin hawnhekk illum. Huwa proġett soċjali li jixed kemm għandna soċjetà u komunità b'saħħitha. L-NGOs, il-VOs, il-Knisja u l-Gvern fisem il-Poplu Malti li jaħdmu hekk b'sinerġija flimkien biex iwettqu proġett li għalija jissimbolizza tnejn mill-isbaħ valuri li għandna fis-soċjetà tagħna, l-empatija u l-kompassjoni. Dan huwa proġett li jaħseb f'min ikun qiegħed għaddej forsi dik li hija l-aktar fażi delikata u diffiċli tal-ħajja. Jaħseb ukoll fuq kollox fil-membri tal-familja tagħhom. Dalgħodu ġie spjegat lili wkoll li s-servizzi illi joffri dan il-proġett li toffri l-VO ma jintemmux meta jintemm il-vjaġġ tal-ħajja, ma jibqgħu jingħataw ukoll saħansitra mal-familjari wara li jintemm dak il-vjaġġ. Proġett li qed li huwa tolola livell, però il-verament saħħa tiegħu huma l-professjonisti li jaħdmu hawnhekk il-ħaddiema kollha illi jaħdmu f'din il-faċilità tant importanti u id-dedikazzjoni sħiħa illi għandhom lejn il-pazjent. Fuq kollox l-imħabba u id-determinazzjoni tagħhom illi jibqgħu iħarsu id-dinjità ta' dawk illi jkunu għaddejjin mill-mumenti l-aktar diffiċli fil-ħajja. Proġett li mbagħad bis-servizzi holistiċi li joffri jiżgura illi l-ħtiġijiet kollha tal-persuna ikunu qed jiġu rispettati, jiġifieri dawk psikoloġiċi, il-ħtiġijiet fiżiċi, f'ambjent li huwa kalm, f'ambjent li huwa seren u xieraq. Ftit il-bot minn hawn, proprju ftit passi minn hawnhekk, ġnien mill-isbaħ li sar ukoll b'sinerġija bejn Hospice Malta u Project Green. Hemmhekk urejna wkoll l-impenn politiku. Qed nara l-Ministru Mirjam Dalli hawnhekk li nixtieq nirringrazzja tal-ħidma tagħha biex dan il-ġnien seta' wkoll jitlesta li jindirizza wkoll il-ħtiġijiet ta' dak il-persuni kollha li se jkollhom il-ħtieġa li jużaw din il-faċilità. Ħbib tiegħi din hija Malta illi nemmen fiha. Malta li tagħder, Malta li turi l-imħabba, Malta illi għaliha kull familja hija importanti u Malta illi tkun ta' spalla f'mumenti ta' sfida. Nassigura lil kull familja li għaddejja minn momenti ta' bżonn huwa x'inhuwa dak il-bżonn li se jibqgħu jsibu gvern warajhom, soċjetà sħiħa warajhom u magħhom biex tagħtihom l-għajnuna u s-sostenn. Nagħtu wkoll din l-għajnuna iżda għaliex il-pajjiż jiflaħ li joffriha. Għaliex l-investiment li nattiraw lejn pajjiżna kapaċi nużaw il-ġid illi joħloq biex minnu ninvestu fi proġetti bħal dawn li għalhekk l-investiment dejjem irid jittrasforma ruħu fil-ġid komuni. Il-proġetti soċjali jibqgħu ta' priorità li jiena nsemmi dak li qed nagħmlu bħalissa ħansemmi investiment wieħed biss li qed iwettqu ma' Puttinu Cares biex f'Londra jkun hemm dawk l-appartamenti addizzjonali kollha meħtieġa biex il-pazjenti jkunu dejjem meqreb lejn il-faċilità medika illi tkun qiegħda tipprovdilhom il-kura. Dan ukoll dal-proġett li semmejt se jkun qed jitwettaq finanzjament mill-NDSF u minn hawn nieħu l-opportunità illi nirringrazzja t-tmexxija tal-istess NDSF jiġifieri Chairman Jonathan Cardona u CEO Raymond Ellul. Dawn kollha inkluż dan il-proġett li qed ninawguraw illum huma eżempji ċari ta' kif il-Gvern qiegħed jaħdem ma' diversi għaqdiet mhux governattivi. Inħeġġiġkom ukoll li tibqgħu toħolmu u tersqu l-quddiem bl-idejat u bi proġetti ta' fejda favur il-ġid komuni, favur dawk kollha f'qagħda vulnerabbli, favur iż-żgħir u l-batut fis-soċjetà tagħna, favur dawk kollha li jeħtieġu s-sostenn tas-soċjetà. Is-saħħa ekonomika illi għandu pajjiżna tippermettilna li nkomplu ninvestu fi proġetti bħal dawn, il-qagħda ekonomika b'saħħitha tagħna mhijiex qed hemmhekk biex niftaħru biċ-ċifri, iżda biex kull meta iqum il-bżonn dak il-fondi ninvestuhom għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Proġetti ta' kwalità li joffru kwalità ta' ħajja aħjar lin-nies f'kull fażi tal-ħajja hija x'inhi dik il-fażi tal-ħajja illi jkunu qegħdin jgħixu. Eżis membri ta' Hospice, nistqal li għandi ammirazzjoni kbira lejkom. U lejn dak kollu illi flimkien qegħdin kapaċi tkunu twettqu. Sinċerament nemmen li intom ta' eżempju għalina lkoll. Grazzi tal-valur tas-solidarjetà
tesprimuh bil-fatti. Nawguralkom ta' dan il-proġett qatt ma kelli dubju li se jirnexxielkom twasluh fil-ħin u fil-fatt irnexxielkom twasluh mhux biss li wassaltuh imma li wassaltuh fil-ħin ukoll. Hospice hija għaqda non-governattiva u volontarja li fis-silenzju twettaq ħafna ġid mal-poplu tagħna. Qegħdin nitkellmu ma' madwar 1500 familja li jirċievu l-assistenza minn hospice. Ħafna minn dawk il-familji jirċievu l-għajnuna fil-komunità stess ġewwa id-djar tagħhom u dik xi ħaġa li verament pożittiva. Nagħti ħajru koll il-Knisja. Grazzi Monsinjur Arċisqof li kif qed aktar qabel mingħajr lotja ta' din il-proprjetà ċertament li dan il-proġett ma setax jimmaterjalizza. U dan ukoll huwa wieħed mid-diversi proġetti ta' sinerġija bejn l-Istat u l-Knisja u se nkomplu nwettqu aktar. Fisem il-Gvern ta' Malta mill-ġdid grazzi tas-servizz li qed tagħtu u nawguralkom minn qalbi ħafna u ħafna aktar ħidma. Grazzi. Grazzi kbira l-Onorevoli Prim Ministru Dr. Robert Abela l-apprezzament tiegħu il-kemtejn sbieħ lejn Hospice Malta u kif dan il-proġett jinkwadra tajjeb fil-viżjoni tal-Gvern u anka fil-valuri tal-poplu Malti, valuri tal-empatija u l-kompassjoni. Fil-verità, il-kelma kompassjoni modrija edha fiċ-ċentru ta' 3 kelmiet taħt il-logo uffiċjali ta' Hospice Malta li qed taraw warajja: kura, modrija u dinjità. U dan il-post dawk il-kelmiet se jkun qed jitrasmettihom f'ħidma reali grazzi għal professjonisti li semma il-Prim Ministru. Mhijiex il-binja ma huma l-professjonisti li se jagħtu ħajja lil din il-binja sabiħa. U issa huwa pjaċir kbir tiegħi li nistieden fostna lill-eċċellenza tagħha il-President ta' Malta, Dr. Miriam Spiteri de Bono. Onorabli Prim Ministru, Onorevoli Ministri, l-Eċċellenza tiegħu l-Arċisqof ta' Malta, Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni, Onorevoli Membri Parlamentari, is-Sinjura Bernadette Bonici Kind, Chairperson tal-Hospice Malta, is-Sur Kenneth Delia, CEO, mistednin distinti, Sinjuri. Jekk qatt kellna bżonn illi ikollna manifestazzjoni tas-sinerġija tal-għaqda illi lill-poplu Malti tagħmlu uniku hija dil-binja. Hawnhekk rajna il-Knisja illi tant fi żmien għenet biex twieled il-welfare state f'Malta. Rajna lill-Gvern, rajna lill-volontiera, rajna lill-nies illi kontribwixxew. Hawnhekk għandna prova ċara illi il-valuri illi aħna nozzu huma vibranti u li dawn huma fuq quddiem u huma dawk illi jissimbolizzaw l-għaqda tal-ġens Malti. Hawnhekk dawk il-familji kollha, mhux biss dak il-membru tal-familja li jkun għaddej mill-ikbar tribolazzjoni, imma l-membri kollha tal-familja, dawk kollha li jħobbuh, ħbibu, jistgħu jsibu sollif. Għaliex il-mart iġib miegħu ħafna sitwazzjonijiet u tbatija u mhux biss iċ-tfittxija għall-kura. Kull sena il-hospice jilqa' fih danu il-fuq minn 1500 pazjent li jsofru minn mart serju bħal cancer, mortal neuro diseases u iva, għax m'għandniex ngħiduha, mart ikrah ieħor. Fejn m'hemmx fejqan, importanti li jitnissa l-kuraġġ u li s-sosten ikun wieħed fejn jimla lil dawk kollha li jkunu għaddejjin mis-sitwazzjoni b'nifs ġdid biex din is-sitwazzjoni li fl-aħħar mill-aħħar twassal għal dak li kull min jitwieled irid jgħaddi minnu il-mewt. F'dan il-każ fejn jafu jaraw il-maħbub jew il-maħbuba tagħhom isofru huma stess ikunu lill-kuraġġ biex sal-aħħar nifs jagħtu n-nifs.
Da kollu l-hospice tagħmlu mingħajr ma tpoġġi ebda peace taħlas fuq dawk li jersqu lejja. Id-dinjità ta' minnu mill-qut mill-Malt dejjem żammit għal fuq il-hospice u din hija importanti ħafna għaliex il-marit jaf anke jibda jħossu li jubta peace għal dawk ta' madwaru u anke jħossu illi lest biex jintrema. Għalhekk importanti li jkun hemm l-empatija, għalhekk importanti illi nippruvaw illi dawn dejjem permezz tal-hospice u anke nies oħra li jkunu barra illi nagħtu dak il-faraġġ li nistgħu nagħtuh billi aħna nisimgħu, billi aħna nerfgħu ftit. Il-kura paljattiva hija kura multidimensjonali u tinkluda fija mezzi diversi għax ma tiffukax biss fuq il-kura medika. Iżda tiffoka wkoll fuq dak illi l-koll kemm aħna ikollna bżonn, is-simpatija u l-kuraġġ. Opri bħal dawn ma jsirux mill-lum għal-għada. Fil-fatt ħaċertu żmien dan il-proġett u fih kien hemm involuti mhux biss Bernardet u Surdelija imma anke il-Gvern, il-Knisja, sosten ta' aġenziji u sosten bħalma dejjem kien hemm mingħand il-pubbliku u l-volontira. Dan il-proġett qiegħed jiġi mniedi fi żmien opportun biex jitfallenti fuq il-kura paljattiva għaliex ma naħsibx illi hemm barra hemm informazzjoni biżżejjed rigward x'inhi il-kura paljattiva. U huwa importanti illi il-poplu hemm barra jkollu għarfien ta' xi tfisser, ta' x'inhu l-iskop tagħha, ta' fejn tista' twassal. U ħanajt frażi waħda. Ma jistax ikun hemm ebda diskussjoni etiko, legali, medika mingħajr ma jkun hemm dan l-għarfien ta' x'toffri il-kura paljattiva. Jiena nirringrazzja lill-amministrazzjoni tal-Hospice Malta, lil Bernardet u lis-Sur Keniddelija li flimkien mat-tim tagħhom qed jagħmlu differenza kuljum fil-ħajja ta' min għandu bżonn illi nerfgħuh il fuq f'mumenti diffiċli. Napprezza t-tenaċità tagħkom, il-mod sħiħ li beħemmintu f'dan il-proġett u l-ħidma u s-sagrifiċċji li għaddejtu minnhom sakemm issa tistgħu tmissuh bidejkom. Persważa li minkejja żieda sostanzjali fid-domanda għall-użu tal-servizzi li joffri l-hospice, il-hospice jibqa' jieħu ħsieb lil dawk li jersqu għall-għajnuna bożza u bimħabba. Nirringrazzja lil kulħadd tal-efforts li għamel biex dan il-proġett iseħħ. Grazzi kbira l-Eċċellenza tagħha l-President ta' Malta, ħanistieden l-Eċċellenza tagħha flimkien ma' Chairperson Bonigi Kind, il-Prim Ministru u l-Arċisqof biex jekk tippermettuli tgħaddu minn hawnhekk għal kxif tal-plakka kommemorattiva l-ewwel li qed naraw quddiem din ġbija sabiħa ta' San Mikiel li rregala l-Arċisqof ta' Malta lil Hospice Malta. U hawnhekk fejn ħajkonna il-kxif ta' din il-plakka kommemorattiva mill-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Robert Abela, is-Sinjura Bonigi Kind, fil-preżenza ovvjament tal-President ta' Malta, l-Arċisqof u diversi dinjitari oħrajn. Nistieden l-Arċisqof għat-talba ta' tberik. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Nitolbuk mulej kbirek dan l-ambjent ta' mħabba, ta' kura, ta' kompassjoni u dinjità. Għamel li kull min juża dawn il-faċilitajiet ikollu serħan il-moħħ, ikollu l-faraġ fil-qalb u li jipprepara ruħu għal vjaġġ lejk
imdawwar bl-imħabba. Nitolbuk l-interċessjoni ta' San Mikil Arkanġlu li jfakkarna li ħatmu bħalek mulej fl-imħabba imma li jistedinna wkoll biex nersqu lejk, għajn ta' kull ħniena, bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzi kbira l-Arċisqof ta' Malta. Ħanistiden issa lill-President, lill-Prim Ministru, l-Arċisqof, is-Sinjura Bonnici Kind, biex jimxu lejn id-daħla ewlenija għal moment fejn issa formalment se nidħlu fil-binja li se tkun qed tagħti l-ħajja. Se nistiden ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni, Dr. Bernard Grek, flimkien ma' Sinjura Grek u anka il-kap eżekuttiv, Sir Kenneth Delija, biex imorru għal anka sens ta' dal-kol flimkien kif semmit l-eċellenza tagħha fid-diskors tagħha. Dan huwa proġett li simbolizza l-msieħba li ġejjin kollha flimkien għal għan wieħed biex jagħtu kura, modrija u dinjità lil tant pazjenti u rabathom li se jkunu qed ifittxu l-għajnuna, l-appoġġ, is-sosten ta' Hospice Malta f'mumenti diffiċli. U issa, formalment, il-binja St. Michael Hospice inaugurata illum il-ħadd 19 ta' Jannar 2025. Hawnhekk f'Santa Venera. Nistiden il-daw kollha li tisseguna mid-dar biex jekk tridu tkunu tafu aktar dwar il-missjoni ta' Hospice Malta, jekk tridu tkunu parti minn Hospice Malta, anka volontarjament tistgħu titħlu fuq hospicemalta.org jew inkella tikkuntattjaw il-hospice, donazzjoni tagħkom huwa dejjem apprezzati, manka l-ħin tagħkom huwa apprezzat. Daw kollha li jixtiequ jagħtu ftit mill-ħin tagħhom kif jagħmlu ħafna volontiera, intom tistgħu tingħaqdu ma' dan il-moviment ta' modrija. Għal-daqstant, grazzi kbira lilkom kollha li segwejtuna f'din ix-xandira diretta, grazzi mill-qalb lil daw kollha li għamlu din il-ħolma realtà. Aħna nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb. Grazzi kbira.